Partiti politiċi maqsuma ma jistaw qatt jirbħu elezzjonijiet ġenerali. Dikjarazzjoni b'saħħitha minn Simon Merċieqa, analista politiku u wieħed mill-awturi tar-rapport tat-telfa tal-Partit Nazzjonalista fl-2013 li f'artiklu f'The Malta Independent ta' tnejn iddikjara b'mod ċar li l-firda fih dan il-partit fl-oppożizzjoni ħarġet fil-beraħ aktar minn qatt qabel. Bit-titlu D'Elia jitħalla waħdu, Merċieqa jinnota li l-pożizzjoni tal-kap Adrian D'Elia qed tkompli tiddajjef fi żmien fejn suppost il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ingħaqad aktar minn qatt qabel. Merċieqa josserva li l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia esponiet il-qasma u d-diżorganizzazzjoni interna illi teżisti, tant li flok partit maqut qed jispikkaw f'azzjonijiet differenti. Fl-aħħar jiem Merċieqa ddikjara b'mod ċar li traċedja tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia qed tintuża fil-Partit Nazzjonalista bi pressjoni biex jitneħħa Adrian D'Elia li qed isibha diffiċli jikseb il-fiduċja tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Tant li flaqa tal-grupp ta' nhar il-ġimgħa attendew biss 13 minn 28 membru parlamentari. Fl-istess artiklu Merċieqa jgħid li l-partit huwa maqsum ukoll bejn l-ideoloġiji liberali u konservattivi, b'fazzjonijiet liberali juru biċ-ċar li ma jridux lil D'Elia waqt il-protesti li saru fil-Belt Valletta u anke f'Taslima. Minflok jippreferu li jmexxihom l-eks kap Simon Busuttil li rriżenja wara li sofra l-akbar telf elettorali fl-istorja politika Maltija. Simon Merċieqa jenfasizza li quddiem din il-qasma interna D'Elia jrid juri l-elementi ta' kap illi sissa ma deru qatt anke fl-aħħar attentat li jaqgħad it-tmexxija permezz tad-deputat Chris Sajt li kontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan b'kuntrast ma' tmexxija effettiva tal-Prim Ministru Joseph Muscat li rnexxielu jżomm partit kumpat b'elementi liberali u progressivi li jippreparaw il-pajjiż għal ġenerazzjonijiet futuri.